jistax jibqa' bidu biss. Daqshekk. Ma frar tkun diġà waqaf tronni ġifieri. Mort nixtri xi ħwejjeġ u ma nafx qax innotajta il-dressing rooms il-changing rooms tal-ħwienet tal-ħwejjeġ ikollhom mirja mill-ġnub u juru kif tidher mill-ġenb kif x'aktarx qatt ma tara lilek innifsek inti. U meta rajt kif nidher mill-ġenb stħajt. Stħajt. Abbażaq. Ftit għandi Kurvatura. Kurvatura li aħjar ma kienx hemm. Aħjar li. Mela natta jismana il-chief coach tagħna, Se jgħidu retreat. Mela. Issa jgħidu li jekk toqgħod ix-xogħol bil-qiegħda fl-istess pożizzjoni ma tkun qed tagħmel l-ebda ġiet il-ġismek, le? Ekku, ara, mhux ġast minħabba li ma tkunx qed tuża kaloriji ron, imma anke ħabba posture, speċjalment minn ħafna minna joqgħod fuq il-mobile u fuq il-laptop inklinat ħafna l-qudiem, illi biżmien l-istess pożizzjoni mbagħad ħadd ikkawża lek ċertu problemi, mon, okspan. Bla ma tbej. Hemm il-konsegwenzi, però hemm alternattivi oħrajn illi ħafna nies qatt forsi ma ddewlhom minn moħħhom. Ta' inti kif tista' tibda tuża il-kaloriji flok ma ġemm magħhom fuq ix-xogħol. X'ħan għamlu? Number one. Parwidnej. Daħlet telefonata Ron, m'għandekx għalfejn toqgħod bil-qiegħda. Qont u bdejt ippassiġġa bil-mobile kollox. Di sabu li mhux biss qed tiċċaqla allura inti anke l-posture ġi taħjar, imma tgħid għall-erwieħ pereżempju saqajja kif kissirthom fl-aħħar laqgħet niċċaqlaq ħanħossni aħjar mill-ewwel, imma apparti minn hekk anke ħajġuk iktar idejat. Mela meta l-ġisem ikun qed jaħdem, iktar anka ir-rispons tiegħek ħajjaħdem aħjar. Tkun kreattiv jew kreattiva, tkun kreattiva, forsi toħroġ xi risposta f'waqta, insomma inti imdorri fuqhom da. Tkun lesta l-kollox. Ma dik number one, daħlet telefonata importanti li ma nibqgħux bil-qiegħda nimxu u niċċaqalqu. Mela min qiegħed id-dar nisperaw tissegwa dak qed jgħid iċ-chief coach tagħna Matteus. Għaliex da veru dejjed tajbin, dejjed sempliċi ma affarijiet żgħar li tista' tagħmilhom anke fuq ix-xogħol jew id-dar. Issa, number two, illum qed jivvintaw anke, da għal minnu x-xogħol mhux għal minnu d-dar. Dawk li jgħidulhom walking desk, xiġifieri, illi inti parti mid-desk stess tiegħek toqgħod bil-wifqa number one. Bil-fors. U anke għamlu issa treadmill żgħira. Waqt illi inti qiegħed ix-xogħol qed tagħmel ftit passi ħfief u dan. Issa tgħidli murarani jiena din itfaħħa qudiem il-cooker. Ħanerġa' ngħid dan għal min jaħdem speċjalment ġo uffiċċju. Però jiena qed jiġuni f'moħħi anke nies li jaħdmu hawn dal-bini illi jistgħu jagħmlu din biċċa xogħol anke xi editors pereżempju li jistgħu jagħmluha di. Ħajjejnu ġifieri. Tkun treadmill kbira f'dal-każ. Alright, mela mhux ħan nistaqsik għal-min. Rosit. Mela, xi ħaġa oħra nistgħu nagħmlu wkoll Ron tkun illi aħna anke meta pereżempju dak li jkun jien naf għandna bżonn nibatulu SMS tmur tgħidlu titla' taraġ u tmur ħdieħ. Hawnhekk pereżempju jiena nitla' ħafna taraġ hawnhekk. U għasinjal tajjeb ġili jekk ngħid il-lunch li kieku min joqgħod tilgħu nieżel dat taraġ. Flok ma joqgħod jitla bil-lift tajjeb waqt ix-xogħol ara kemm jista' anke jiċċaqlaq u jaħraq kaloriji. Mela din oħra kbira, uża t-taraġ minn flok il-lift, bniedem flok ma tibgħatlu SMS mur iltaqgħu tajjeb anka nafu biżejjed, inti ħatallimna x'inti esperta drama wkoll. Illi face to face interaction. Veru. Ġieli anke SMS jiena stess, ġieli nibgħat pereżempju messaġġ li fajnejja kien friendly, jinftiehem ħażin taqla gwerra dinija meta fil-verità kieku ma tispjega. U jien ġieli ninkwieta għax nirċieva messaġġ ngħid dat sinjurek jew sinjurek redet fisser jew. Fisser dik. Allura aħjar nevitaw. Speċjalment fuq ix-xogħol min jaħdem ġol istess blokka u tla naqra taraġ u jagħmellek tajjeb ukoll. Però naturalment, l-aktar li jotron huwa anka x'nieklu fuq ix-xogħol. Ġifieri, kemm hawn min illi ġirja break nofsija, ħansib l-ewwel ħanut tal-pastizzi u mmur nixtri minn hemm. Li inti tkun preparata huwa l-qofol. Milli pereżempju tgħid isma' jiena naf minn fejn ħanordna għal mod tal-kelma ħanġib take away, x'għad tiġib li xi selid, xi steak, xi ħaġa. Aħjar minn hekk preparajtu mid-dar. Kelli ftit ċans forsi qob nofsija qabel, l-estate naqra ikel, u ġibtu mija, jo. Għaliex għax dak li ħadd ikol jista' jpatti għal dak kollu li qed tipprova tagħmel inti u tiċċaqlaq fuq it-telefon u kollox. Ġifieri kollox ma kollox, ikollok dal-pakkett kollu. Katina. U qabel tmur ix-xogħol wara, hemm xi mod x'tista' tagħmel xi ħaġa żgħira. Bla dubju, ara inti semmejt il-famuż gym, Ron. Sfortunatament għalfejn ħafna drabi l-gym ma jaħdimx. Għax ħafna nies imorru waħedhom. Mela pereżempju jgħidu sma' jiena ħammur min jeddi. Allura mek laqas għandek commitment, laqqas imqar ma' ħabib tiegħek.
Għax tajtu wissa fiex ikolli update jew ċans immur. U nafu bizzejiet, iċ-ċans, jekk mhux ħadd iblukka inti, jekk mhux ħadd tgħid isma' jiena bej is-7 u 8 ħankun hemmhekk. Awtomatikament mhux ħatasal. Allura trid tibblokka l-ħin. U l-aħjar tibblokka l-ħin, apparti tibblokka l-ħin, sorry, huwa li tiftijem ma' xi ħadd. Tgħid pereżempju ħajmollu Ron u l-cameraman sal-ġim. Alright? Dik number 2. L-aħjar ukoll tkun miftijem ma' coach. Għax jekk inti miftijem ma' coach, issa hi mhux ħanħassar l-aħħar kwarta u għana għannelħ. U l-aħjar ukoll illi sabu l-dan isir fi grupp. Għax inti mhux biss għandek ħabib u coach, imma għandek numru ta' ħbieb. U hemm xi motivak, coach. U hemm xi motivak, ikun hemm il-mużika, jkun hemm dal-ambjent. Allura meta jkun hemm dik is-sistema ta' klabb, alright, sabu li anke dik il-vibe, dik il-hype, ħatejnek biex mhux biss tmur darba jew tmur f'jannar imma tibqa' tmur. Għax il-bidla mhux ħassir 50 ġranet ronta. Għandi bżonn nagħna xi żewġ klassi stajbi. Le, ningħaqad magħhom. Għax xejn nħossni parti minn grupp. U li għandek ukoll meta jkun sistema ta' grupp ron, m'għandek xans toqgħod ittektek fil-mobile. Dik. Tgħid għandi dik in-nofsija mhux ħanoqgħod noħroġ pereżempju tajjeb mill-klikka u noqgħod nibgħat u nċempel u nagħmel ħadħossok skomdu. Allura iktar ma hemm affarijiet li ma jħallukx titratini, iktar ħajjejnuk ukoll. Issa, sigret żgħir, però importanti ħafna. Min jgħid imma jiena m'għandix ċans. L-aħjar li nagħmlu huwa Għalfej, tamlu. Għalfej, għax insertajt, għaw imħadda warajja, u għet veru, għamħadda daqsix ma nafx toqgħod tagħmel biha Louis. U bdiet timbuttan il-qoddim, jekk tibdu nissa, infatti. Nider ħafna ħjar. Mela qoddimek hemm. Dik l-aħjar li nista' niderek biex tkunu taf. Ma nidirx ħażin daqs kemm nider fuq il-kamera, veru? Għajdilhom inti ma jgħidu. Veru, t-television, ukoll minn għandu dat-television design. Dawk mhux fil-verità il-daqs tal-persuna huwa ftit iżgħar ta' ġifieri biex ma timpressjonawx. Ma fl-istess ħin forsi derusa minn spallejk ukollu. Ma jiena veru jisa, infatti jaħsbuni water polo player ma nafx għalfejn, ġifieri tiġri li ħafna. Tajjeb ħafna. Konna ngħid għal min jgħid li m'għandux ċans. Il-famuża skuża. L-aħjar mod biex tikkrea l-ħin ron huwa li tqum nofsija qabel, ħalli l-ħajja tiegħek tibda nofsija aktar kmieni. U għalfejn jgħidulu anke bl-Ingliż magic time. Għax dak il-ħin literalment meta d-dinja dar iqda laqt doq il-mobile. La inti għandek ċertu affarijiet li huma ta' urġenza fis-sens li ora naqra li ħoġġaralu waqqa dik għamel qed inwasslu hemm le. Id-dinja dar iqda mela f'dik in-nofsija tilħaq tipprepara ħafna affarijiet illi ma tistax tagħmilhom meta jibda l-ġen. Fosthom l-exercise. Jiġifieri naf min anke jitrenja fis-6 ta' filgħodu, fil-5 u nofs ta' filgħodu. Għandek frisk. Għandek frisk. Ġieli tasal id-dar, tal-familja dom ħajqumu, mela inti isek literalment iċċarġajt mhux biss għalihom. Tajjeb għax issa għandek enerġija li hom imma għall-ġurnata kollha tiegħek. Dik, u jiena qed nipprovat, infatti qed naqra biex inkun onest, qed naqra ktib jismu The 5 AM Club. Tara, smajta di. Veru, ta' Robin Sharp. U fil-5 dik. Marx qed idhom fil-5. Imma bil-mod qed noqrob. Normalment ma nafx tiġrilekx. Illi billej kważi nibdew majnaw, ma tagħmel xejn ta' sugu. Tintefa' tara television jew tara xi series bajnek jaqgħu. Kultant tgħid isma' ħjar nitfi television nofsi aktar kmieni. Ħalli nqum nofsi aktar kmieni għax dik in-nofsija qomt frisk. Qomt fil-kwiet. Ara kemm nista' nagħmel affarijiet prezzjużi. Tantiċipa il-komplement tad-dinja. Meta ħadd ieħor qam bil-panic, inti qomt programmat. U wara xogħol tista' tagħmel ħaġa to unwind bħal speċi. Mhux bħalek, jiġifieri anke sempliċi mixja. Jekk tajt eżempju inti mal-blokka ipparkjajt naqra l-bot u mxejt naqra sem dik oħra, din nista' nagħmlu anke waqt ix-xogħol, waqt il-break għalfejn jien għandi mmur ġoħnut tal-pastizzi meta nista' pereżempju għal mod tal-kelma nitfal headphones f'idnejja u mmur nippassiġġa. Nirrileksja naqra tkun xi mużika tikkalmani, jew inkella tkun xi mużika li toġbok tistimula tferħek naqra, forsi jkollok ġurnata antipatika taf kif. Allura ħi dik in-nofsija break nistgħu nużawha ħafna ħjar milli nerġgħu nintefgħu nieklu jew infittu jew xini bil-kelma tfittetu l-kelma il-biskutell fil-kafe u fit-te. Allura. U kollha biċċiet żgħar li fl-aħħar mill-aħħar ituna riżultat tajjeb. Ara għax-xaħam ron m'hemmx dik ix-xi ħaġa ħadd tfaqqasu bajk u ħadd iġi. Huma affarijiet illi nagħmlu ta' kuljum naqra
U bin-naqra tintela Timtela l-ġarra. Fl-akkasant iżvojta trid. Eżatt, aħjar timtela l-ġarra milli timtela zaq. Le, ma jaqbilx. Zaqkom. Speċjalment ħabba changing rooms. Mux hekk, dawk il-mirja perikolużi. U issa sajf mhux qrib imma eventwalment jasalu u min irid forsi xi nara ta' beach body. Ekku. Kif jgħidu veru? Kif jgħidu summer bodies are made in winter. Ekku. Ġifieri inutli jasal Ġunju tajt ara naqra jiena x'mistħija tgħid mhux sejra l-baħar issa. Le. Li kellek tagħmlu qabel. U dit tajba illi normalment speċjalment għal dawk li huma ommijiet min ibagħti l-aktar meta ma tmurx il-baħar. Mhux inti per se, ma tfal. Ġifieri ħafna mamiż li ma jeħdux it-tfal il-baħar jew il-pool għax huma jiddejqu kif jidhru. Li mhijiex fer. Għalmi forsi natmana issa għaddej ma l-ewel mistiden Mattejus Grasso qed nitkellmu dwar l-ewel ħaġa kif nistgħu naqsu mhux innaqsu, naħarqu l-kaloriji. Fuq ix-xogħol ukoll. Fuq ix-xogħol. Exercises żgħar, sempliċi li forsi xi kultant ma naħsbuhomx noqogħdu nilagħbu naraw x'tella fuq il-Facebook minn flok, jew noqogħdu ngħiru għal min tella li qiegħed jagħmel xi gym session. U affarijiet oħra x'issa nagħmlu qabel ix-xogħol u wara x-xogħol. U l-qofol huwa dan Ron illi inti mhux biss għax qed nitkellmu fuq kaloriji jew kif ħadħossok anke dak il-ħin. Mela jekk inti daħlet telefonata u miexi, kif qed ngħidu il-moħħ jħossu aħjar. Qed jirilassa qed jiffunzjona aħjar, ġifieri anke l-mood il-burdata ħadd tkun aħjar ukoll. Allura ta' kulħadd jagħmel qisu average l-istess ħin ix-xogħol, mela jekk jiena naħdem normalment 9 sigħat kuljum 9 sigħat, però dawk id-9 sigħat kif inqattagħhom hemm motu. U jiena opinjoni personali, di forsi mhuwiex il-każ, jiena naħseb illi meta jirnexxielek tkun dixxiplinat fl-ikel u fil-eżerċizzju fiżiku l-affarijiet l-oħra, xogħol u kif iġġib ruħek mal-ħbieb jew fil-ġurnata, naħseb illi kollox idur magħhom. Naqblu Ron, dak li jgħidulu domino effect. U di raġuni oħra ma naħseb dak il-ktieb ħataqra. Illi jekk inti minn filgħodu bdejt l-affarijiet li għandek tagħmel bdejt tagħmilhom sew, ħajatik dik iċ-ċertu spinta biex l-affarijiet li jmissek tibqa' tagħmilhom sew ukoll. Imma ma nafx għaxġatlek illi jekk inti tajt għamilt l-alarm għal-5, għamiltlu snooze, soru 5 ġaqajjimni. Inti qed tagħti messaġġ lil moħħok illi jisma' jien niġi nitnellaħ mill-pjan li għamilt. Allura inti anke dik iċ-ċertu konfidenza fik innifsek ħadd naqqasha. Għax ħadejt li naqas biss kont kapaċi inqum fil-ħin, tlift nofsija, kif issa ħanlaħaq nagħmel dik u l-oħra. Allura one thing leads to another kif jgħid. Ġifieri jekk nibdew sodi fil-għodu, għandna nkunu sodi matul il-ġurnata. Jiena nħeġġixkom ħafna tagħmluha u issa forsi żmien ideali biex nibdew xi ħaġa. Għax għandek sena ġdida m'għandix it-toqol ta' sena fuqna. U allura huwa perjodu fejn veru jekk timmotiva ftit ruħek, issa huwa żmien illi tista' tagħmilha din biċċa xogħol. L-aħħar ħaġa biex nwaqfek naqra. Anzi fidej biex tikkonkludi. Alright, tajjeb. Mela biex nikkonkludi kemm importanti li nibdew b'ironija. Xi ġifieri? Mela illum huwa l-ħamis. Hawn min joqgħod jgħidlek isma' ħej issa nibda mit-tnejn. Jew issa nistenna jien naf ix-xahar li ġej. Jekk ħad toqgħod sejjerek dejjem ħajinqala xi ħaġa. L-Ingliżi jgħidu don't wait for all the lights to be green. Impossibbli inti titlaq minn tal-pjeta u biex tasal il-melliħa m'intix ħatara lights ħomor waħda. Ħatieqaf lem zebra crossing law, dik hija l-ħajja. Jekk ħati pretendi tgħid jiena ħanoħroġ minn hawn fiex ma jkun hawn ħadd fi triq il-lights kollha huma ħodor, impossibbli tibqa' għal dejjem. L-istess f'ħajjitna. Tgħidx imbagħad. Issa li għandu jiġi merħba bih, tajjeb, però jekk inti tibqa' fukata fuq x'tixtieq. Eżempju Ronna għalih, il-qofol huwa li jmur jixtri l-qomos u ma jkollux żaq ibbuzzata. Jekk inti Ron dik iżomma f'moħħok kull filgħodu tgħid imma jien għalfejn sejri training qebel ħaqqa żaq. Dik ħadd immotivak biex tibqa' dej. Ħadd ieħor forsi jibża illi jgħaddi minn xi xaddew tal-familja. Mela pereżempju jien naf min għadda minn xi dijabete, pressjoni, mar tal-qalb. Hemm min jimmotiva ruħu bil-biża'. Bil-biża' illi ħajġrili bħal dak li jkun. Mela dik tista' tkun motivator ukoll. Ara inti personali x'jgħinek biex inti titċaqlaq minn hemm u żommhom f'moħħok għax li jgħod għalik ma jgħodx għalija
u ma joċċal min qed jarana. Naħseb kellna konklużjoni ta' veru. Etta. U għal żewġ affarijiet veru tajbi, di ta' don't wait for all the lights to be green. Għaliex life is now, bħal smejt. Mo. Ma minx riklame, kun. Insomma, wara. Semmejt id-ditta. Eżatt. Grazzi Matteus, ftaħna bil-kbir veru, xej motivajni konftit. Semmorru għall-ewwel teleshopping li għandna aktar mis-sitta minn ftit ieħor fuq tiru.